Minkejja l-maltemp u l-baħar qawwi l-port il-kbir reġa' kien fiċ-ċentru tal-attenzjoni bil-wasla ta' vapur li telaq fuq vjaġġ ta' 200 mil minn Tripli għal Malta. Abbord il-vapur kien hemm passiġġieri Taljani, Brażiljani, Tajlandiżi, Pakistani, Ċiniżi, Filippini, Etjopjani u minn Sri Lanka fost l-oħrajn. F'11:05 ta' filgħodu jfetx fil-bokka tal-port il-kbir l-SN Navy Toscania vapur Brażiljan b'abbord 1800 persuna evakwati mill-Libja. B'hekk dan l-ammont ta' persuni l-1800 abbord dan il-vapur jingħaddu issa madwar 5000 il-persuni li waslu Malta f'dawn l-aħħar 48 siegħa. Iż-żewġ katamaran tal-Virtu Ferries ħallew il-port ta' Tripli fi triqthom lejn Malta illum wara nofsinhar. Fuq il-Maria Dolores hemm 170 passiġġier li minnhom 14 huma Maltin. Filwaqt li fuq il-katamaran San Juan hemm 305 passiġġieri. L-attività fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ssuktat wara nofsinhar, żewġ ajruplani tal-linja tal-ajru Egyptair se jkunu qegħdin jieħdu lura lejn il-Kajr madwar 120 persuna. Fl-istess waqt se jaslu pajjiżna żewġ ajruplani ta' Chinese Eastern Airlines biex fi vjaġġ ta' 11-il siegħa jieħdu lura madwar 600 Ċiniż lura lejn pajjiżhom. Min-naħa l-oħra l-Air Malta minħabba raġunijiet ta' sigurtà ħassret l-unika titjira li kellha topera lejn Tripli. Kelliem mal-Air Malta qal li matul il-jum tat-tnejn il-kumpanija se tiddeċiedi jekk toperax aktar titjiriet.